Il-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista għandha sa massimu ta' 6 ġimgħat ċans biex isir l-eżerċizzju ta' verifika u due diligence fuq il-kandidati li juru interess biex joħorġu għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi fid-Dar Ċentrali għalunna li dan il-perjodu ta' xahar u nofs kemm ftejn in-nies ta' Delija li jarfu li b'dan il-perjodu twil il-fazzjoni ta' Simon Busuttil tista' tieħu l-ħin tagħha biex timmonta kampanja ikbar kontra Delija u tikkonvinċi iżjed tesserati biex ma jivvutawx lil Delija. Se jippruvaw itawlu biex ixaqilbu l-miżin favorjhom u jtajruh għalilna s-sors tagħna fl-istamperija b'referenza l-manuvri min-naħa ta' ribelli fil-konfront ta' Delija. Il-Partit Nazzjonalista ħajaddi minn elezzjoni oħra ta' kap f'inqas minn 3 snin fi sfond ta' ġlied u firda bejn iż-żewġ fazzjonijiet, dik tal-kap attwali Adrian Delija u tal-ex kap Simon Busuttil. It-tlieta ltaqa' l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fejn ġew diskussi regolamenti li resqet il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit immexxija mill-esponent tal-fazzjoni Busuttil Peter Fenech. Dawn ir-regolamenti għad iridu jiġu approvati minn Kunsill Ġenerali ieħor li propju ftit tal-imilu il-biċċa kbira tal-membri tiegħu għażlu li flok imorru għal konferma ta' Delija bħala kap iddeċidew favur elezzjoni oħra għal kap nazzjonalista. Intant, fil-jum ta' tlieta ltaqgħu wkoll amministrattiv, organu ieħor tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija ħass li joħroġ stqarrija waħdu fisem il-Partit Nazzjonalista fejn qal li l-eżerċizzju ta' due diligence u verifiki jsiru fuq kull min ħajkontesta l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, inkluż fuq innifsu. Delija ilu li qal li se jerġa' jitfa' ismu għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u nhar is-Sibt filgħaxija wara li ma ġarax kif xtaqet il-fazzjoni tiegħu u għatenna li se jerġa' joħroġ għall-elezzjoni ta' kap bil-messaġġ ewlieni tiegħu se jkun mod ġdid b'nies ġodda. Al kontrarju ta' dak li jiġri f'partiti oħra, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ħarġet sejħa l-espressjoni ta' interess għal dawk kollha li jixtuqu joħorġu l-elezzjoni ta' kap tal-partit minflok li l-kandidati jitfgħu in-nomina. Dawk li jixtiequ jitfgħu isimhom għandhom sa nhar it-Tnejn li ġej biex jikdbu lill-Kummissjoni Elettorali ta' Peter Fenech li ħa post Gejtu Vella wara li dan irriżenja inqas minn ġimgħa li daħal fil-kariga.